Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-qagħda ekonomika b'saħħitha tal-pajjiż se tippermetti lill-Gvern iwettaq il-programm ta' ħidma Int Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat dak li kkonfermat il-Kummissjoni Ewropea illi Malta rnexxielha tnaqqas id-deficit taħt 3% bil-pajjiż jirreġistra rata ta' 2.2% firm aħjar mill-medja Ewropea ta' 3.1%. B'hekk Malta se toħroġ mill-proċedura tad-deficit eċċessiv u hija l-uniku pajjiż Ewropew li tneħħa minn din il-proċedura matul dan il-perjodu. Il-Prim Ministru sostna li dawn ir-riżultati huma frott ta' politika ekonomika progressiva illi fukat fuq investiment fin-nies minflok miżuri ta' awsterità. Għalli kieku Malta għażlet it-triq tal-awsterità waqt il-pandemija, illum kienet tkun fl-istess sitwazzjoni ta' diversi pajjiżi Ewropej oħra illi għadhom fil-proċedura ta' deficit eċċessiv u qed jiffaċċjaw prospetti ekonomiċi negattivi. Irrimarka li l-Gvern issa għandu bażi finanzjarja soda sabiex wettaq il-manifest elettorali fosthom żieda fil-lif tal-maternità u l-paternità, aktar għajnuna lil first-time buyers, żidiet fil-pensjonijiet u super bonus ta' 1,000 euro fis-sena għal ħaddiema kollha. Fost il-miżuri msemmija hemm ukoll investiment fit-teknoloġija l-IVF, għajnuna lil familji bulid b'diżabilità, sostenna l-żgħażagħ li jibdew jaħdmu jew jiftħu startup, kif ukoll il-pjan sabiex White Rocks u Manuel Island jinbidlu f'parks nazzjonali. Mistoqsi minn TVM News jekk jaħsibx li b'dawn il-wedit tal-manifest elettorali Malta tista' terġa' tidħol fil-proċedura ta' deficit eċċessiv, il-Prim Ministru ma wera l-ebda tħassib. Assolutament maħniex se nerġgħu immorru f'excessive deficit procedure li nfakkar illi aħna konna dak il-pajjiż fl-Ewropa li konna din nirreġistraw surplus u mbagħad ġara dak li ġara minħabba il-pandemija. Assolutament għalhekk ebda nkwiet illi aħna mmorru nerġgħu f'dik it-triq għaliex għandna manifest li huwa kosti dak mod ċar kemm jiswa fl-assjem tiegħu għad kemm jirrappreżenta ta' kull sena bħala proporzjon tal-GDP, rajna fi żguru konna responsabbli ħafna illi dak l-applikazzjoni tiegħu tibqa' iżżomm it-trajettorja fiskali ta' tnaqqis tad-deficit b'0.6% li nibqgħu nżommu tkabbir ekonomiku b'saħħtu imma hemmhekk fejn tidħol il-kwistjoni tal-kredibilità. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana qal li Malta rnexxielha tilħaq dawn il-miri f'sentin biss, minkejja li l-Kummissjoni Ewropea kienet tat 4 snin biex id-deficit jinżel taħt 3%. Sostna li waqt li diversi pajjiżi Ewropej qed jaraw id-deficits tagħhom jiżdiedu, Malta qed timxi fid-direzzjoni opposta bit-tnaqqis kostanti fid-deficit sena wara l-oħra u spjega li matul l-aħħar snin id-deficit naqas b'medja ta' 1.3 punti perċentwali kull sena u l-pjan tal-Gvern huwa li jkompli naqsu gradwalment fis-snin li ġejjin sabiex ikompli jsaħħaħ il-finanzi pubbliċi u jimplementa l-miżuri mwieda fil-programm elettorali.